Il-blogger nazzjonalista Defni Caruana Galizia ma ppreżentax ruħha l-qorti meta tnejn filgħodu komplew jinstemaw il-kawżi tal-libel fil-konfront tagħha li nfetħu mid-deputat mexxej tal-Partit Laburista Chris Cardona u l-konsulent tal-Ministeru l-Avukat Joe Gerada. L-Avukat Paolo Lija li qed jidher f'isem Cardona insista fl-awla li quddiem l-allegazzjonijiet serji li għamlet brabta mal-istorja li l-Ministru Marburdell il-Ġermanja kien qed jistenna li tippreżenta l-provi fil-qorti tant li kien għalhekk li talab li l-ewwel xhieda tkun tagħha. Defni Caruana Galizia kellha l-ħin kollu opportun biex tipprepara ruħha u tipprova tissostanzja l-gideb tagħha u naqset milli tagħmel dan għall-avukat Lija li fil-qorti insista li kienet hi li kellha l-pis biex tissostanzja l-gideb li qalet. Iżda m'għamlitx dan u bħala l-ġurnalist tal-medja tal-Partit Nazzjonalista Mario Frendo. Caruana Galizia li fost oħrajn hemm jidher għalija l-avukat li jintuża mill-Partit Nazzjonalista fil-libelli daħlet ukoll rikors biex tibda tfittex fejn kien il-Ministru permezz tal-kumpaniji tat-telefon. Fi stqarrija l-Partit Laburista qal li dan ikompli jikkonferma kemm Defni Caruana Galizia tippubblika stejjer mingħajr ma tivverifika l-fatti, tant li qed tipprova tibda tiġbor l-informazzjoni issa aktar minn 3 xhur wara li pubblikat serje ta' stejjer mal-affamanti. Dan f'tentattiv id-disprat biex tiġġustifika l-istejjer tagħha jew toħloq aktar dubju u konfużjoni. Il-Partit Laburista qal li din hija strateġija simili għal dak li qed tippubblika fil-konfront tal-Prim Ministru u l-familja tiegħu fejn wara li ppubblikat l-allegazzjonijiet għamlet talba pubblika l-informazzjoni u qed tirrifjuta li tikkopera mal-maġistrat inkwerenti.